Il-Gvern permezz tal-Ministru għall-Infrastruttura u l-Proġetti Kapitali Ian Borg ħabbar il-pjan ta' riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir. Din il-viżjoni se ssir f'9 żoni ta' dan il-port li sar wara studju u konsultazzjoni ma' esperti lokali u internazzjonali f'dawn l-aħħar snin. Il-Ministru Ian Borg qal kif ix-xogħol fuq din ir-riġenerazzjoni diġà beda fosthom permezz tal-ħidma li tissir minn Infrastruttura Malta hekk kif qed isir it-tisħiħ tal-breakwater li bih il-port ikun iżjed kenni. Xogħol ieħor li qed isir mill-istess aġenzija huwa dak ta' tneħħija tal-bastimenti abbandunati f'dan il-port u dan il-port se jkun minn tal-ewwel fl-Ewropa fejn il-bastimenti se jibdew jieħdu l-elettriku mix-xatt. Dan tal-aħħar qed isir b'investiment ta' 50 miljun euro u se jkun qed jaqta' l-emissjonijiet b'90%. Barra minn hekk se jkun beda it-tħammil tal-port sabiex tiżdied il-kapaċità tal-Port il-Kbir. Permezz ta' din il-viżjoni qegħdin nagħmlu ħilitna biex nilħqu bilanċ. Bilanċ għaliex l-attività marittima trid tkompli u trid tissaħħaħ, anzi qed noħolqu spazji ġodda liha. Fl-istess ħin għandek aspetti fejn il-pajjiż jista' jkompli jikber. Għandek għaliex siti dilapitati li hemm bżonn jiġu riġenerati u mogħtija użi ġodda għaż-żminijiet adattati tal-lum. Waqt id-diskors tiegħu il-Ministru Ian Borg spjega id-9 żoni li se jkunu qed jiġu riġenerati permezz ta' din ir-riġenerazzjoni. Fost iż-żoni hemm ix-xatt tal-Askaris fil-Belt fejn se jiġu irranġati l-imħażen u l-mol tal-Fasferi bejn iż-żewġ gżejjer se jitkabbar. Apparti minn hekk se jsir xogħol fil-waterfront billi jiġi estis il-mol ta' Pinto ħalli jitlu iżjed cruise liners. Se tissebbaħ il-menqa u l-ex shipbuilding se jinbena mol ġdid f'Ras Ħanżir u se jsir xogħol fid-dry docks u reġenerazzjoni fix-xatt tal-Karkara u t-toqba tal-Birgu fost oħrajn. Ma dan l-istazzjon iċ-ċermen tal-Forum Marittimu Malti għalli bħala forum se jkun qed jaħdem sabiex din il-viżjoni titwettaq. Għaliex il-fatt biss li sar u l-fatt biss li kemm ħsieb warajh li skont kif qal il-Ministru dal-għodu stess li dana kien jinvolvi 3 snin xogħol minn anki esperti internazzjonali. L-inqas ħaġa li sta jsir li aħna inqisuh breqqa, nagħmlu l-proposti tagħna, intejbu fuq li hemm u jekk jista' jkun ċerti affarijiet li jistgħu jiġu implementati fi żmien raġonevolment qasir jista'.